Spettur, meta tmorru fuq xena fejn seħħet splużjoni bomba, kif tinġabar l-evidenza? X'tip ta' evidenza tinġabar? Ġeneralment meta ssir ikun hemm splużjoni ngħidu aħna l-koll meta tkun il-pulizija ma nkun għadna ma nafux essaġġ li kien hemm lija qatt kriminali, fis-sens ma nkunx nafu jekk huwiex fil-verità hijiex splużjoni malizzjuża minn xi ħadd jew kellha xi ħaġa aċċidentali. Però bħala basics dejjem ħanaslu fuq il-post, ħajjiġu evakwati n-nies minn ġo x-xena tad-delitt kemm minħabba evidenza però wisq aktar minħabba safety għal terza persuni u ovvjament jiġi ċekkjat jekk hemmx nies midruba jekk iva ħajindaħlu l-paramedics daw jittieħdu l-isptar, ovvjament dik hija l-ewwel prijorità li l-pulizija ħatieħu. Minn hemmhekk ix-xena tibqa' ippreservata, ħajjiġu mitkellma in-nies li jkunu fil-viċinanzi li jista' jkunu potenzjalment jista' jkunu xhieda u tibda mbagħad tinġabar l-evidenza. Każ hekk ħassir inkjesta minn il-maġistrati inkwirenti, il-maġistrat li jkun tal-Assa ta' Kienar u jibdew jħatru esperti fil-kamp skont il-każ li jkun biex l-evidenza li hemm tkun tista' tinġabar u tista' wkoll interpretata ħadd intuża bħala prova. L-għan prinċipali f'dak l-istadju ovvjament ħajkun biex wieħed jistabbilixxi x'ġara f'dak l-istadju. Huwa fażi preliminari tal-investigazzjoni biex wieħed ikun jista' jiddetermina eżattament x'ġara, u ċoħe jekk hux xi ħaġa aċċidentali jew xi ħaġa intenzjonata minn xi terza persuna. Bażikament dak li jiġri mal wasla fuq il-post. Issa minn hemmhekk once li jkollok ix-xena preservata, tibda ssir mbagħad fid-dettall iktar it-tieni fażi dik li ngħidu aħna l-crime scene investigation. Fejn hemmhekk jidħol ir-rol tal-esperti, il-xena tkun diġà ċċekkjata min-naħa tal-bomb disposal unit li m'hemmx iktar periklu u safe biex inkun nista' neħtlu fiha x-xogħol u kull biċċ evidenza li jista' jkun hemm fix-xena din tinġabar. Tinġabar mill-esperti skont il-xogħol l-inkarigu li jkun jingħataw il-maġistrat u biex imbagħad eventwalment din tiġi ċċekkjata u minnha nista' jiġi stabbilit x'wassal għal dik l-esplużjoni. Crime scene tinvolvi wkoll mhux ġast fejn seħħet l-esplużjoni imma tinvolvi wkoll nies li kienu fil-viċinanzi li setgħu raw, tinvolvi wkoll sistemi ta' kameras li jkunu installati fil-viċinanzi li b'xi mod ikunu jistgħu qabdu il-każ fil-ħin tal-esplużjoni jew anke qabel ma seħħ l-esplużjoni forsi anke wara. Jista' jkun anke wara jseħħ xi event fil-xena tad-delitt jew fil-viġilanzi li għalina bħala pulizija jista' jkollu xi ħaġa importanti fil-każ. Minn hemmhekk l-investigazzjoni ma taqgħux fuq ix-xena tad-delitt imma mbagħad titkompla fil-follow-up stage fejn hemmhekk bażikament wieħed jerġa' jirrevedi xi jkun għamel kemm fix-xena tad-delitt u anke mal-wasla fuq il-post, jirrevedi r-rapporti li jkunu saru sa dak il-ħin preliminari, jidħol fid-dettall fejn jidħol l-esperti, jidħlu fid-dettall ta' x'sabu evidenza, x'inhi eżatt l-evidenza u bażikament minn dik l-evidenza li tinġabar wieħed ikun jista' jasal għal konklużjoni fil-fatt hemmhekk biss naslu għal konklużjoni ta' x'ġara skont l-evidenza li nsibu. L-evidenza bażikament turina verament x'ġara, jekk ovvjament ħajriżulta li hija esplużjoni ta' bomba li tqiegħdet minn xi terza persuna, hemmhekk imbagħad ħadd tkompla investigazzjoni fil-linja jekk ikun mewt ta' persuna fil-linja ta' omiċidju. Fil-follow-up jiġu mitkellma diversi nies, jiġu ċekkjati l-evidenza, għandek proċess twil li ma jsirx fuq bażi ta' jiem biss imma li jieħu ġimgħat jekk mhux anke xhur. Infatti qed jingħata anke rapporti fuq il-medja, right, idumu ħafna jiem anke xhur tinġabar l-evidenza, però din l-evidenza qed wassal ingħad li ma jinqabad ħadd. L-ewwel ħaġa dan huwa vera qatt ma nqabad ħadd li kien responsabbli ta' bombi u t-tieni ħaġa anki meta ma jinqabadx xi ħadd. Dak ifisser li ma tkunx qed tinġabar xi intelligence, jiġifieri li intom tindunaw li l-istess persuna għamel iktar minn bomba waħda pereżempju u tagħlaq iċ-ċirku ta' min jista' jkun u id-darba li jmiss iktar faċli jew iktar impossibilità li jinqabad? Le, bħala fatt jekk għandek esplużjoni minn natura tal-każ jingħaqad diffiċli, forsi tkun aktar diffiċli minn każijiet oħrajn li l-evidenza fil-verità tinstab. Esplużjoni fl-aħħar mill-aħħar fil-verità teqret l-affarijiet.
Però ma nistax ngħid le mhijiex fil-verità l-esperjenza torina każijiet urewna illi mhu veru xejn illi l-esplużjoni teqret kompletament l-evidenza li jkollok, anzi bil-kontra, ħafna mill-każijiet informazzjoni niġbru minn ġoxna tad-delitt, kien hemm każijiet fejn persuni tresqu l-qorti u anke weħlu ħabs fuq involviment tagħhom fit-tqejjid ta' bomba jew kellha f'parteċipazzjoni f'dan l-att. Ġifieri bħala każ innifsu jagħmel aktar diffiċli, però li ngħidu li nagħtu l-impressjoni li evidenza ma tinstabx mhu veru xejn, anzi pjuttost tinstab, issek wieħed ma jsolvilx il-każ dik hija storja oħra. Però bħala evidenza iva tinstab, isir xogħol kbir min-naħa tal-esperti fi rigward tal-bomba, minnaħa tal-esplosiv li jkun jintuża u diversi linji oħrajn biex jiġi stabbilit il-xtip ta' bomba kienet u anke min seta' poġġija. Kien hemm każijiet ukoll li nkunu nafu jkollna ħiel min seta' kien warajha, però l-fatt li ma tasalx m'għandux nagħtuk l-impressjoni li għax ma wasalniex allura l-bomba ma tħallix provi wara. Ġieli kellek każijiet oħrajn illi ukoll tkun diffiċli, m'hemm bżonn neċessarjament tkun bomba l-omiċidju li tagħmilha diffiċli li tinstab evidenza. Jiddependi l-każ li jkun. Kull każ għandek il-ċirkostanzi tiegħu, però kien hemm iwa każijiet fejn persuni anke weħlu pieni ta' ħabs rigward parteċipazzjoni jew fil-involvent fil-każ ta' esplużjoni. Taf hemm persuni l-ħabs ġifieri fuqhom ipalissa għandek idea ta' numru? Numru mhux kbir, però hemm bħala fatt hemm nies li iva weħlu pieni ta' ħabs. Però l-impressjoni li il-każ li għandek esplużjoni l-evidenza tisparixxi jew tispiċċa mhu veru xejn ħiel ikun hemm, però tkun jiddependi kemm ikollok każijiet, kemm ikollok provi biex tressaq persuna l-qorti li jgħod, ma il-fatt li ma jkunx hemm feedback minn naħa tagħna jew persuna ma tresqitx il-qorti ma jfissirx li ma tresqitx għax l-evidenza ma sibniex. Il-kriminal li jagħmel bomba, xi waslu biex jagħmel bomba? Għax kontrarju ta' pereżempju jekk xi ħadd ħebb għalik pistola barma tan-nar, it-target huwa wieħed. Meta għandek bomba jista' jkun u ġieli ġrat anke f'Malta wkoll li ma jmutx jew ma jweġġax it-target li għandek f'moħħok iżda nies oħrajn innoċentament. Allura xi wassal biex kriminali kollu il-gazz jagħmel din? Hemm diversi fatturi li jista' iwassal għalla kollu, jiddependi l-emmo, il-modus operandi tal-persuna, kif il-kriminal jaġixxi, jiddependi u kif jaġixxi biex jasal għall-lan tiegħu, l-lan li joqtol persuna. Sfortunatament hija esplużjoni jew il-bomba hija waħda minn ħafna metodi li jintużaw kullimkien biex xi ħadd joqtol persuna oħra. Però il-fatt jekk jintlaqax persuna oħra jiddependi wkoll mill-mode of living tal-vittma. Jekk il-persuna tinserta għandha ċertu mode of living u l-aggressur jiddeċi li jagħmel hemmhekk, ħafna mid-drabi jiddependi minn fuq l-aggressur innifsu. Jista' jkollok ukoll ċirkostanzi fejn xi ħaġa marret ħażin waqt l-eżekuzzjoni tad-delitt u allura jiġu f'sitwazzjoni fejn il-bomba tieħu f'dak il-mument sfortunatament li jkun hemm terza persuna vittmi oħrajn flimkien mat-target li għalija tkun magħmula il-bomba. Ġifieri hemm dependi ħafna ċirkostanzi għalfejn issir b'dak il-mod.